Għall-ewwel darba din is-sena l-Kummissjoni Ewropea għażlet li l-Jum Marittimu Ewropew jiġi ċċelebrat f'pajjiżna. Għażla li fi kliem il-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-affarijiet marittimi u s-sajd kienet waħda naturali hekk kif Malta għandha storja sinjura ħafna u li tmur diversi snin fil-qasam marittimu. Il-Ministru għat-Turiżmu Carmen Uvella qal li t-tema ta' din il-konferenza għandha sinifikat interessanti ħafna għal pajjiżna hekk kif din is-sena tissir enfasi kbir fuq it-turiżmu kostali u marittimu. Sostna wkoll li l-baħar li jdawwar pajjiżna huwa l-qofol ekonomiku u soċjali tagħna, hekk kif il-Maltin jiddependu ħafna fuq il-baħar b'diversi modi, kemm għall-ilma li nixorbu, il-ġar ta' prodotti importati u esportati, l-industrija tas-sajd u s-settur tal-cruise liners fost l-oħrajn. Carmen Uvella semma wkoll l-importanza tal-indafa tal-ibħra tagħna li qed iħajru eluf ta' turisti sabiex kull sena jiġu f'pajjiżna u kif ukoll l-importanza ta' pajjiżna bħala mekka diving. Sostna wkoll li l-industrija tal-cruise liners hija waħda li qed tikber u tespandi minn sena l-oħra. Indirizza din il-konferenza wkoll il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona li tkellem fuq l-importanza ta' politika marittima holistika għal pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea. U għatena l-appoġġ tal-Gvern Malti għall-inizjattiva li qed tieħu l-Kummissjoni Ewropea tal-Blue Growth fejn sostna li jemmen li d-Direttorat Ġenerali għall-Affarijiet Marittimi fi żmien li ġej għandu jiffoka partikolarment fuq din l-inizjattiva bilan illi titħejja roadmap ta' kif għandhom jitwettqu l-prinċipji. Malta sostna l-Ministru Chris Cardona minn dejjem kienet lesta tikkopera mhux biss mal-Istati Membri fl-Unjoni Ewropea imma wkoll mal-pajjiżi ġirien fil-Mediterran. Indirizzat din il-konferenza wkoll il-Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Marittimu u s-Sajd Marija Damanki illi saħqet li s-settur marittimu huwa importanti wkoll għaliex fuq jiddependu eluf kbar ta' impjiegi li mistennija jkomplu jiżdiedu kull sena b'rata ta' madwar 2%. Hija tkellmet ukoll fuq l-importanza li aktar pajjiżi Ewropej jisfruttaw l-ibħra tagħhom sabiex bekk ikompli jiżdied it-turiżmu u jiġi ġenerat ix-xogħol fl-Unjoni Ewropea. Attenda wkoll għal din il-konferenza s-Segretarju Parlamentari Edward Zammit Lewis.